8 snin ta' Gvern Laburista, 8 snin ta' riżenji bla waqfien. Bla dubju li l-iktar riżenji li jispikkaw f'dawn it-8 snin huma dawk li seħħew fil-kabinett kollha relatati ma' skandlu wara ieħor. L-iskandli li dan il-Gvern Laburista sar sinonimu magħhom. Tispikka ir-riżenja ta' Joseph Muscat minn Prim Ministru f'Diċembru tal-2019 wara snin twal ta' skandlu wara ieħor taħt it-tmexxija tiegħu. Ir-riżenja ta' Konrad Mizzi minn Ministru għas-Saħħa u l-Enerġija biex imbagħad tpoġġa Ministru fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru fit-28 ta' April tal-2016 wara l-iskandlu tal-Panama Papers. Konrad Mizzi xorta spiċċa reġa' r-reżenja minn Ministru tat-Turiżmu fis-26 ta' Novembru tal-2019 f'nofs il-kriżi politika brabta mal-aħbarijiet xokkanti li bdew ħirġin dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Madankollu Mizzi xorta baqa' deputat Laburista sa ma ġie vvotat barra fit-23 ta' Ġunju tas-sena l-oħra. F'nofs il-kriżi politika ta' Novembru tal-2019, Chris Cardona issospenda lilu nnifsu minn Ministru tal-Ekonomija u deputat mexxej tal-Partit Laburista iżda reġa' sab postu lura fl-ewwel ta' Diċembru tal-2019. Qabel ma rriżenja għal kollox minn membru parlamentari fit-30 ta' April 2020 qabel ma rriżenja minn deputat mexxej tal-Partit Laburista fi 17 ta' Ġunju tal-2020. Iżda l-istejjer ma jifqux hawn. Manuel Mallija kien ġie mkeċċi minn Ministru għall-Intern fid-9 ta' Diċembru 2014 wara sparatura. Michael Falzone ma baqax segretarju parlamentari għall-ippjanar fl-20 ta' Jannar 2016 wara l-iskandlu ta' Gaffarena. Aktar reċenti, Justin Caruana rreżenjat minn Ministru għal Għawdex fl-20 ta' Jannar tal-2020 wara aħbarijiet ċokkanti ta' relazzjonijiet mill-qrib bejn ir-raġel tagħha, l-eks assistent kummissarju Silvia Valletta u Seat 17 Black Jorgen Fenech. Ftit inqas minn sena wara, Caruana reġgħet inħatret fil-kabinett. Ma kienx il-kabinet biss li ra ħafna riżenji tul dawn l-aħħar 8 snin ta' Gvern Laburista. Fil-fatt mill-uffiċċju tal-Prim Ministru Joseph Muscat irreżenja minn Chief of Staff l-ikbar ħabib tiegħu Keith Schembri fis-26 ta' Novembru tal-2019 wara li fil-lejl ta' qabel Net News żvela laqgħa li saret fir-residenza tal-eks Prim Ministru. Schembri baqa' membru fil-Partit Laburista sa' Diċembru tal-2019. Fit-8 snin tal-Labor fil-Gvern, il-Korp tal-Pulizija ra ammont kbir ta' riżenji apparti 6 kummissarji differenti li numru minnhom irreżenjaw wara skandli kbar fil-pajjiż, irreżenjaw ukoll Silvio Valletta minn assistent kummissarju kif ukoll Ian Abdilla li tneħħa minn kap tal-Economic Crimes Unit fl-2020 snin wara li li ma għamel xejn dwar l-iskandlu tal-Panama Papers. Sinifikanti wkoll ir-reżenji tal-eks Avukat Ġenerali Peter Grenke u aktar tard il-kap eżekuttiv tal-MFSA Joseph Kuxkieri.